Fostlar tifatt ta' interess li wieħed isib fid-dar storika tal-Gran Castell fiċ-Ċittadella huwa proprju dan it-tmum tal-Uzzu li jinsab warajja. Nhar it-tletin ta' Ottubru tal-1948 dan il-Lizzu telaq b'27 passiġġier miċ-ċirkewa għal Għawdex. Iżda bil-ħabba l-maltemp huwa nqalet fuq ġenb u ħasat il-ħajja ta' 23 mill-passiġġieri li kellu fuqu. Wieħed minnhom Carmen huwa ttart irnexxielu jgħum għall-bajja ta' ħonduq ir-Rummin fejn imbagħad irrapporta dak kollu li ġara lill-awtoritajiet ċivili. Tur lil passat tagħna.